ħajti tiddependi fuq loti tad-demm peress li kull 6 ġimgħat nirċievi mal-4 boros demm. Dan kliem Claudine Muscat, żagħżugħa li malli għal sena, it-tabib induna li kellha l-kundizzjoni tat-talassemija li hija waħda mill-aktar kundizzjonijiet ġenetiċi fid-demm komuni fil-bniedem. F'intervista ma' One News, Claudine qalet li din il-kundizzjoni tolqot ħażin iċ-ċelloli l-ħomor tad-demm. Min twieled b'din il-kundizzjoni ikollu l-ċelloli ħomor ta' ġismu jkunu iżgħar minn normal. Bekk inti ġismek jarahom bħala xi ħaġa mhux normali u jkun irrid jeħles minnha. B'riżultat li dawn iċ-ċelloli l-ħomor jibdew jitkissru b'rata iktar maġla milli l-ġisem kapaċi jerġa' jiġġenera. Claudine qalet li minħabba din il-kundizzjoni tħossha għajjiena u dgħajfa. Li tgħix b'livell ta' demm baxx għandha effetti bħal li tgħix iktar malajr għaliex inti l-ġisem dejjem qisu qed jipprova jikkumbatti dejjem qed jipprova jġib iktar ossiġnu. Jiena nħossni ġifieri meta nkun wasalt għad-demm sempliċement nitla' taraġġ nibda nħossni naqta' nifsi. Nitla' taraġġ nejja malajr nibda nħoss qalbi vera tħabbat taġġel. Madankollu, minkejja li din il-kundizzjoni hija ta' pis fuq Claudine, stqarret li dejjem sabet l-għajnuna l-aktar fejn jidħol loti tad-demm. Inħossi tassew xortjata li ngħix f'pajjiż bħal Malta li hawn ġenerożità kbira, kulħadd jaf li dejjem f'kull fejn ikun hemm talba l-poplu Malti dejjem jattendi għalija u dejjem biħġaru. Id-domanda hija kbira u maħniex qegħdin ngħidu hekk biex nassaġeraw jew din hija l-verità. U l-unika mod li jiena nista' ngħix huwa billi li tagħtini d-demm. Fid-dawl ta' dan, il-Maltin jistgħu jipprattikaw dan il-ġest sabiħ billi jattendu għall-attività Bloody Late fiċ-ċentru Esplora fejn se jittellaw diversi sessjonijiet informattivi li jarfu lil dawk preżenti dwar dan is-suġġett. Jekk inti tkun donatur, tajjeb li titgħallem u tinforma ruħek sew anke bil-ġid li qed tagħmel. Kemm qed tgħin persuni u għaliex qed tgħin u mhux qed iwassal biex tgħin il dawn il-persuni. Is-sessjoni tal-loti tad-demm se ssir f'Villa Biegi nhar il-ġimgħa 15 ta' Ġunju mis-2 sal-5 ta' filgħaxija u dawk informattivi ser isiru fiċ-ċentru Esplora mis-6 ta' filgħaxija l qudiem.